L-isem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Dan il-jum daqshekk qrib il-festa tal-Miliet meta se nisimgħu il-Vanġelu ta' tħabbira tal-Anġlu lil Marija u naduraw it-tnissil ta' Ġesu fil-ġuf tagħha nilqa' fostna għal din anke xandira diretta fuq TVM u fuq diversi media soċjali grupp li rappreżenta it-tfal tal-iskejjel statali, tal-Knisja u anke indipendenti. U ninaqat magħkom biex nitolbu għal pajjiżna biex aħna nilqgħu din l-istedina ta' Ġesu li nkunu ta' għoża għal xulxin, li nipproteġu lil xulxin, li nilqgħu lil xulxin sa mill-bidu tal-ħajja sa tmiem naturali tagħha. Fil-bidu ta' din il-quddisa jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnib ħafna bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt miriti tiegħi l-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqassa Marija dejjem Verġni, lill-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla l-Verġni bla teba mħabbra mill-Anġlu laqat fil-ġuf tagħha il-Verb etern tiegħek. U mimlija bid-dawl tal-Ispiritu Santu saret amara ta' Alla. Nitolbuk li bl-istess umiltà tagħha norbtu qalbna mar-rieda tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. F'dak iż-żmien il-mulej is-sokta jkellem lil Aħaz u jgħidlu itlob sinjal għalik mingħand il-mulej. Alla tiegħek f'qiegħ l-art jew fl-għoli tas-smewiet. U Aħaz wieġeb ma nitlobx, ma rridx nintanta lill-mulej. Il-profeta wieġeb issimgħu mela dar David. Mhux biżżejjed talikom li tkiedu lill-bnedmin biex issa se tkiedu lill-Alla tiegħi. Għalhekk is-sinjal jagħtihulkom Sidi stess, araw ix-xebba titqal u tielet iben u semmih Immanuel. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Araw ġej il-mulej is-Sultan tal-Glorja. Flimkien araw ġej il-mulej is-Sultan tal-Glorja. Tal-mulej hi l-art u kull ma fiha, id-dinja u kull ma jgħix fiha. Għaxu fuq l-ibħra waqafa u fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda. Flimkien araw ġej il-mulej is-Sultan tal-Glorja. Min jista' jitla fuq l-għolja tal-mulej? Min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu? Min għandu idejh indaf u qalbu safja? Min ma jagħtix ruħu għal fruha? Flimkien araw ġej il-mulej is-Sultan tal-Glorja. Dan ikollu barka mingħand il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla, is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Ngħidu flimkien araw ġej il-mulej is-Sultan tal-Glorja.
David li tiftaħ bibien is-saltna ta' dejjem. Ejja ħa toħroġ lill-bniedem mill-jasar u d-dlam tal-ħabs. Il-mulej ma'kom. Għarim il-Evanġelju skont San Luqa. Gloria lilek mulej. Fis-sitt xahar allabat l-anġlu Gabriel f'belt tal-Gallija jisima Nazaret għand ċebba marsa ma' raġel jismu Giuseppi mid-dar ta' David. Di xebba kien jisima Marija. L-anġlu daħal għandha u qalilha slim għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Jitħawdet ħafna għal dan il-kliem u bdiet taħseb bejna u bejn ruħha x'setet qatt tfisser din it-tislima. Iżda l-anġlu qalilha tibżax Marija għax int sibt grazzja quddiem Alla. Ara, int se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u semmih Ġesu u jkun kbir u jkun jissejjaħ bin il-għoli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan għal dejjem fuq dar Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet lill-anġlu kif ikun dan la darba ma narafx raġel? Wieġeb l-anġlu qalilha l-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħet id-dell tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwielet minnek ikun qaddis u jissejjaħ bin Alla. Ara il-qariba tiegħek Eliżabetta fix juħitha hi wkoll nislet iben fil-ġuf u ġa għandha 6 xhur dik li għalija kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal. Għax għal Alla ma hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija ara jiena l-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek u l-anġlu telaq minn qudiema. Din hija l-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Min jaf kemm il-darba smajnieh ir-rakkont ta' meta Marija ta' Nazaret kienet xebba żagħżugħa ta' madwar 16-il sena. Miġbura fit-talb ikollha żjara speċjali. Il-Vanġelu jgħidilna li l-anġlu Gabriel li sem tiegħu ifisser Alla huwa qawwi jew il-qawwa ta' Alla iżur lil Marija mibgħut minn Alla jagħtiha tislima speċjali. Inti mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Huwi titħawad xi ftit, imma dan għadu l-bidu se jgħidilha li bil-qawwa tal-Ispirtu Santu fil-ġuf tagħha se jitnissel tifel li ben ta' Alla magħmul bniedem. Minn dak il-mument malli tajt iva hawn il-qaddejja tal-mulej ikun minni skont kelmtek, il-ġuf ta' Marija isir id-dar ta' Alla. Isir post qaddis. Il-ġuf ta' kulhom huwa post qaddis għax huwa l-post tal-ħajja. Huwa l-post fejn il-kol kemm aħna bdejna neżistu, kbirna l-9 xhur sakemm wasal il-mument li nittwieldu. U jiena tolqotni ħafna talba li l-Knisja titlob bħallum fl-20 ta' Diċembru kull sena. Għaliex il-Knisja titlob hekk mimlija bil-fidi li tgħid il-Verġni bla teba imħabbra mill-anġlu laqat fil-ġuf tagħha il-Verb etern tiegħek. U mimlija bid-dawl tal-Ispirtu Santu saret amara ta' Alla. Sal-Madonna saret amara ta' Alla, d-dar ta' Alla, għaliex il-baby li beda jikber fil-ġuf tagħha kien liben ta' Alla.
Imma kull mara li fil-ġuf tagħha jibda jikber baby hija amara ta' xbija ta' Alla, x'il-kol kemm aħna maħluqa xbija ta' Alla. Kemm hu misteru kbir. Illum naduraw lil Ġesu li ben ta' Alla magħmul bniedem fil-ġuf tal-mama tiegħu li hija l-amara ta' Alla, imma wkoll inqimu fil-ġuf ta' kull mara xbija ta' Alla li qed tikber biex tkun tista' titwieled. Aħna nitolbu li l-ġuf ikun dejjem post sabiħ ta' għoża. Veru fil-ħajja inqalgħu tant komplikazzjonijiet u allura nitolbu ħafna tobba biex jisalvaw lill-omm u lit-tarbija li tkun se titwieled. Jgħidulna li dawn huma każijiet rari u nagħmlu tajjeb li nieħdu ħsieb biex nipproteġu lil kulħadd, imma nitolbu ħafna llum fid-dawl anki tal-Vanġelu li għadna kemm smajna li l-ġuf jibqa' post ta' ħajja, post sabiħ fejn tikber ix-xbija ta' Alla. Il-bniedem, jekk hux boy jew girl, jew inkella twins, xkultant Alla jgħid ara jiena rrid iżjed ta' jkun hemm twins ukoll, jekk mhux triplets, kemm nagħmlu festa. Meta fil-ġuf minflok tarbija waħda jkun hemm ħafna, veru mbagħad iridu nixtru ħafna ħrieqi. Imma nifirħu aħna, mdorjin nifirħu, bħalma qed nifirħu bit-twelid ta' Ġesu. Jalla dan il-misteru kbir ta' ħajja jibqa' jġib ħafna ferħ. Ejjew nitolbu issa imdawlin bil-misteru kbir ta' tnissil ta' Ġesu fil-ġuf għal pajjiżna biex jibqa' u dejjem post ta' għoża. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja u nitolbu bit-talb li sħabna l-istudenti se jagħmlu wkoll f'isimna. Nitolbuk mulej għal Papa Franċisku u għal mexxejja reliġjużi kollha għinhom ikunu xhieda tal-imħabba bla tarf tiegħek lejn l-umanità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. We pray for peace in the world, that the light of the newborn King will dispel the dark shadow of war from the face of the earth. Loving God, hear us. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-ħolqien tiegħek fid-dinja. Għamel il-bnedmin kollha jgħozzu u jieħdu ħsieb sewwa l-ħolqien tiegħek li huwa rigal tiegħek għalina l-bnedmin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. We pray for our families and for all of the people that supported us in many ways during this year. Bless them, baby Jesus, and help us show gratitude. Loving God, hear us. Ismana nitolbuk mulej. Għati mulej l-mistrif ta' dejjem l-qraba tagħna li jinsabu f'dan Ġesu bambin nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejju issa flimkien nitolbu it-talba lil Marija, lil Madonna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, ibbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Min idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu. Ħtiġijiet tagħna u l-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares mulej lejn is-sagrifiċċju li ma bħalu li sejrin nofrulek biex bis-sem tagħna f'dan il-misteru nirċievu dak kollu li nistennew u li b'fidi kbira nittamaw li jingħatalna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom l-om verġni stennietu bl-akbar ossa. Ġwanni ħabru b'tifħir meta qorob u wrieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoxbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib,
iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija satna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubitna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħux tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Bil-għajnuna tiegħek mulej ħares lilna li inti titma' bl-ikel tas-sema biex ingawdu l-frott tal-misteri tiegħek u nitennew fis-sliem tas-sew bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Nawgurali l-istudenti kollha tagħna mill-itħini jiem ta' mistrieħ xi preżent sabiħ ukoll ta' nawguralkom. Imma ma ninsewx li aħna niċċelebraw għaliex Ġesu twilet għalina. Niftakru dik u jkollna miliet anke jkun hemm
situazzjoni diffiċli, miliet aħjar. Il-miliet it-tajjeb u s-sena ġdida mimlija risq lill-iskejjel kollha ta' Malta u ta' Għawdex. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Nofru dan ir-rużarju għat-tfal kollha ta' Malta u ta' Għawdex. Anke dawk li qed jistennew biex jitwieldu u li bħalissa qegħdin fil-ġuf tal-mama tagħhom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-għaraq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jibda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina illum, aħfirlna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija u Malla itlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija u Malla itlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija u Malla itlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tieni misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Bissirna li inti fis-smewwieti tqaddes ismek tiġi saltnatek, kull li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfirlna d-dunubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkoronat korona tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwieti tqaddes ismek tiġi saltnatek, kull li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfirlna d-dunubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Adisa Maria Omalla, Klopalina Midinbin, issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. Adisa Maria Omalla, Klopalina Midinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. Adisa Maria Omalla, Klopalina Midinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. Adisa Maria Omalla, Klopalina Midinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. Adisa Maria Omalla, Klopalina Midinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. Adisa Maria Omalla, Klopalina Midinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. Adisa Maria Omalla, Klopalina Midinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. Adisa Maria Omalla, Klopalina Midinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. Adisa Maria Omalla, Klopalina Midinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jibda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dunubietna bħal ma naħfru lil minuħati għalina, ma ddaħħalniex fi tiġib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. Adisa Maria Omalla, Klopalina Midinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. Adisa Maria Omalla, Klopalina Midinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. Adisa Maria Omalla, Klopalina Midinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. Adisa Maria Omalla, Klopalina Midinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. Adisa Maria Omalla, Klopalina Midinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. Adisa Maria Omalla, Klopalina Midinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. Adisa Maria Omalla, Klopalina Midinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. Adisa Maria Omalla, Klopalina Midinbin, issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. Adisa Maria Omalla, Klopalina Midinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija b'Ġesu. Adisa Maria Omalla, Klopalina Midinbin, issa fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu
Salbuħ wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina illum aħfirna d-dunubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Slima għalik Sultana, Om tal-ħanina, ħajja ħlewa ta' matana, slima għalik. Lilek inajtu għalli xaħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu, aħna nibku nolfu dan għal-wit ta' dmuħ. Jamela avukata tana, dawallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, kull li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-dunubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulemija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlopalina mid-inbin, issa u fissija tal-mawtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt talbtana. Kristu il-qatt talbtana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba.
Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddissin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna mingħajr l-ewwel teba'. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ħenna għalina. Itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu ridħol għalina fit-taqbida u l-inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema idfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-irwieħ hekk ikun. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-liblu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Pawl Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomu, imbirek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.